Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħut inġbarna hawnhekk għal din ċelebrazzjoni, għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu fil-kelma u fl-Ewkaristija. Qegħdin fir-rabaħat matul is-sena u l-liturġija tal-kelma tal-lum tkellimna dwar kif aħna nistgħu nkunu fil-Knisja imma l-qalb tagħna ma tinbidilx. Illum ukoll nixtieq nfakkarkom li ħnagħmlu hawn ġabra speċjali sabiex ikomplu jitħallsu l-ispejjeż tad-dar tal-irtigri tas-santwarju u biex jinxtara lifter għal manutenzjoni tas-santwarju biex pereżempju jinbidlu xi dwal u hekk. Tolbukom biex tkunu kemm jista' jkun ġenerużi min jista' jagħti għajnuna nistgħu nagħtu l-għajnuna. Bi preparazzjoni għal din il-quddiesa ejjew narfu ħtijietna, l-quddiesa llum ser nofruha b'suffraġġju għar-Ruħ l-erwieħ tal-familja Magro u Ċefaj. Għalhekk bi preparazzjoni ejjew nagħmlu eżami tal-kuxjenza. Nistaqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sib, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u li lkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qajt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna għalina, għaliex int waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem għatina l-inqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu li xulxejn b'imħabba speċjali. Dan kollu nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarriem il-ktieb ta' Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: Il-mulej Alla tiegħek iqajjimlek profeta bħali minn ġensek, minn fost ħutek, lilu għandkom tisimgħu. Dan kollu skont ma tlabt instess lill-mulej Alla tiegħek fil-ħoreb f'jum il-laqam. Metet, jalla ma nismax aktar leħen il-mulej Alla tiegħi u ma narax aktar dan in-nar iħeġġeġ ħalli ma mmutx. U l-mulej qalli: Sewwa għamlu li tkellmu, jien inqajmilhom profeta bħalek minn fost ħuthom, inqiegħed kliemi fuq fommu u jħabbrilkom kull ma nordnalu. Min ma jagħtix widen għal kliemi li huwa jħabbar f'ismi, jien nitolbu kont tal-li jkun naqas. U jekk xi profeta jfettillu jgħid f'ismi u ejjeġ li ma nkunx qabbattu jgħid jew inkella jħabbar f'isem Alla oħra, dan il-profeta jkun ħaqqu l-mowt. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien, mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Ngħidu flimkien, mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ li l-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu quddiemu b'għana rtarat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ, ngħidu flimkien,
mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew inqimmuh u nixteħt qudiemu għarkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mira tiegħu u n-naċ tiegħu ngħidu flimkien mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom bħal f'Meriba bħal dakinhar f'Massa fid-deżert meta ġarbuni u tantawni miżrijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt ngħidu flimkien mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin, Ħuti, Iva, jiena rriedkom bla ħsibijiet. Ir-raġel mhux miżżewweġ ħsiebu fil-ħwejjeġ tal-mulej, jiġifieri kif jogħġob lill-mulej. Min hu miżżewweġ ħsiebu fil-ħwejjeġ tad-dinja, jiġifieri kif jogħġob lil martu u hu mifrud fih innifsu. Hekk ukoll il-mara mhix miżżewġa u x-xebba ħsiebhom fil-ħwejjeġ tal-mulej, jiġifieri biex ikunu qaddisa f'ġisimhom u fruħhom. Iżda l-mara miż-żewġa ħsiebha fil-ħwejjeġ tad-dinja, jiġifieri kif toġob lil żewġha. Dan qiegħed ngħidulkom għall-ġid tagħkom, mhux biex inxekkilkom, iżda għall-ġid tagħkom u biex tgħixu marbutin mal-mulej bla tixrid ta' moħħ. Il-kelma tal-mulej. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir. Dawk li kienu fart quddell il-mewt idda dawl għalihom. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu daħlu Kafarnawm. Malajr f'jum is-sibt daħlu fis-sinagoga u qagħad jgħallem. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax beda jgħallimhom bħala wieħed li għandu s-seta' u mhux bħala kittieb. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spiritu ħażin. Qabad jgħajjad u jgħid aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret. Ġejt biex teqridna? Jien naf min int, il-Qaddies ta' Alla. Ma Ġesu kmandah iskot, oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu ħażin li r-raġel beda jħabbtu ħafna. Għajja tajta kbira u ħareġ minnu. U l-kol staġbu u bdew jistaqsu lil xulxin u jgħidu dan x'inhu? X'tagħlim ġdid mogħti b'seta sal-ispirt il-żiena jikkmanda u huma joqogħdu għalih. U l-fama tiegħu mala jixterdet mal-inħawi kollha tal-Galilea. Il-kelma tal-mulej. Njaf kemm il-darba rajnieh dal-Evanġelju jiena magħkom għalkemm huwa qasir u Evanġelju x'in tirrifletti fuqu. Hemm ħafna affarijiet li jgħoddu għalina fi żminijiet tal-lum għalhekk il-kelma tal-Alla hija importanti u għalhekk tajjeb li anke aħna
nirriflettu ftit fuq il-kelma tal-Alla. Jaf kemm ippritkajtu dal-Vanġelu jiena u kull darba insib xi ħaġa ġdida. U l-oħra naqsam magħkom ftit mill-affarijiet li laqtuni li. F'dan il-Vanġelu għandna l-Ġesu li ħajamil miraklu. Imma appart il-miraklu, Ġesu jidħol ġa pajjiż fejn kien joqgħod Pietru, Kafarnaum, fis-sinagoga kien is-sibt il-ġurnata tal-Ħadd. U mar biex jinterpreta il-kelma ta' Alla. U l-Vanġelu jgħidilna li beda jgħallimhom bħala wieħed li għandu s-seta u mhux bħala kittieb. Għax Ġesu kienu stess jgħix dak li jippritka. Mela l-ewwel tagħlima hija għalina, s-saċerdoti. Jaf kemm il-darba nippritkaw u ma ngħixux dak li nippritkaw, għalkemm forsi nippruvaw, tajjeb m'iniex qed ngħid li ma nippruvawx. Imma aħna bnedmin ukoll. U jista' jkun u ġeli jiġrilna għax jekk nitbedu mit-talb hekk jiġrilna, jekk ma nkunux qrib Alla, jekk ma nimmeditawx il-kelma tal-Alla, anke aħna niżbaljaw. U dina bħalma totta għalina totta għalikom ukoll. Ġifieri l-ewwel ħaġa kien jippritka b'awtorità għax hu stess kien il-kelma, jiena minn hawn mhux il-kelma tiegħi jrid nippritka, imma l-kelma ta' Alla. U meta tippritka l-kelma ta' Alla, dik tmiss il-qlub, mhux il-kelma tiegħi. U meta tippritka l-kelma ta' Alla, taqla ftit tal-inkwiet ukoll. Meta l-isfijiet jitkellmu, fuq il-medja jinkitbu ħafna affarijiet u min jgħajjarhom u min jgħidilhom prosit, imma l-kelma ta' Alla diki minn hemmhekk tinduna li hija l-kelma ta' Alla. Imbagħad għandna l-dan il-bniedem li kien imur kull nhar ta' Sebt bħalma niġu aħna kull nhar ta' Ħadd il-Knisja. Min jaf kemm kien ilu jmur, min jaf kemm kien ilu jisma' l-kelma tal-Alla. Imma dejjem kien bikwietu u ħadd ma induna. Illi ġa feħ jgħidilna l-Vanġelu kellu spiritu imniġġes. Ġifieri l-kittieba li kienu jippritkaw, forsi kienu jippritkaw aktar il-kelma tagħhom li l-kelma tal-Alla x'kieku bidlitu lil dan il-bniedem. Imma quddiem il-kelma ta' Ġesu ma setax joqgħod bikwietu. Ma setax joqgħod bikwietu. Dan ħanajdilkom ma kienx fil-pjazza tal-Knisja u tas-sinagoga, kien ġo l-Knisja. Issa din ħanagħmlu riflessjoni fuqna nfusna. M'iniex qed ngħid li aħna għandna spirti ħżiena imma jkollna spirti ġo l-qalb tagħna li jżommuna li niltaqgħu ma' Kristu. Għax li aħna nsara ma jfissirx li tisma' l-quddies għall-ħadd biss, jew tmur xi tiġ, jew li tagħmel it-tfal biss, dawk huma importanti. Jew li tagħmel l-ewwel tqarbina, imma li ngħixu l-kelma tal-Alla. Illi nħalluha tidħol fil-qalb tagħna. U ħanagħmel riflessjoni fuq 3 affarijiet illi nsibu fil-Vanġelu. L-ewwel ħaġa li qallu hekk. Xi trid minni? Lil Ġesu hekk qallu, xi trid minni? X'ġejt tagħmel hawn? Aħna x'għandna x'naqsmu? Forsi aħna lil Alla qed ngħidulu mulej, x'għandna x'naqsmu? Aħna jien m'iniex nisma' quddiesa, m'iniex nitqarben, m'iniex qed ngħix il-minimu ta' dak li qed titlobni jien darba f'sena jew 4 darbiet f'sena u nitqarben u kikun hemm funerali mmur, għalfejn ġej tħarbat li ħajti. U nista' nkun jien nkun nqaddes kuljum, nippritka kuljum u lil Alla nagħmillu barriera bħalma qed jagħmillu dan l-ispirtu forsi mniġġes li għandna ġa fina. Jgħidilna lil Ġesu, daqshekk tħallek xi ħarbat lek ħajtek ħafna nies ma jiġux knisja jgħidulek veru knisja fiha difetti m'iniex qed ngħid li ma fihiex l-iżbalji li jsiru jridu jiġu ċarati u korriġuti. Imma kemm hawn nies jgħidulek x'ħammur nagħmel il-Knisja nisma' l-qassis dawk mhux midinbin bħalna veru midinbin bħalkom. Aħna kollha midinbin. Però dik hija skuża dak hu l-ħażin li jkollna fil-qalb tagħna. Nibnu barriera lil Alla.
Inta hawnhekk ma tiġix għal Father Vince ta' jew għal Gerard jew għal Dun Gerard, hawnhekk tiġi biex tiltaqa' ma' Alla. Jien jista' jkolli 20,000 difett. Int ġejt biex tiltaqa' ma' Ġesu fil-kelma u fl-Ewkaristija. X'għandna x'naqsmu milli kemm il-darbettili jiena. Mulej issa ħanlini ta' għaddes immur ta' pinu, inqarar, immur hemmhekk matul il-ġimgħa għandi hekk, issa titlobni iktar ta' bħal meta int qiegħed quddiem nar li jsaħħnek tiw pjaċir tisħon, hekk aħna kultant insara hekk ta'. Imma x'in jiġi l-mument biex nintefgħu ġatak in-nar, biex nikkunsmaw ruħna, biex nkunu ta' sħana għal ħaddieħor le mbagħad. L-ewwel punt mela, xi trid minni mulej? Jiena daqshekk nistantik u nagħlqulu l-Bibli. U mbagħad ngħidulu oħra, ġejt biex tfixkilna tirrovinana, hekk jgħidlu. Ġejt ħarbat li ħajti ma kontx bikwieti jew jien nisma' qudiesa, niġi nisma' l-kelma tal-Alla. Għalfejn ġejt ħarbat, l-Alla ngħidulu għalfejn ġej isek biex tikmanda li ħajti bil-liġijiet tiegħek. Isu Alla ġej biex joħod lill-libertà, mentri Alla ġej biex itina l-libertà. Kultant aħna lill-Alla nqisuh bħal xi ħaġa li ġej joħodli. Issa forsi f'qalbkom qed tgħidu jien l-ewwel wieħed forsi nħossa dil ħaġa ma ntex spazju biżżejjed il-Alla, nbexxaqlu l-bib imma daqshekk tidħolix iktar f'qalbi għax nafu li jidħol f'qalbna ħajbiddilna ħajjitna. U aħna ma rridux li jbiddilna ħajjitna, ma rridux illi il-ħajja tagħna tkun aktar impenjattiva, il-ħajja spiritwali tagħna tkun aktar dedikata lill-Alla. Tinsewx li dan li kellu spiritu ħażin kien jisma' l-kelma tal-Alla, kien jitlob ix-xamal, ġifieri jisma' Iżrael, miegħek kemm talab, anki aħna nagħmlu għata, imma qed inħalluh lil Ġesu ibiddil ħajti. It-tielet punt. X'hemm bejni u bejnek mulej? Jien naf min int ta'. Aħna nafu minnu. Imma toħodx tindaħal bejni, ma rridikx tindaħal fl-idoli tiegħi dawk tiegħi tmisshom lix. Int kif ħadd tindaħal li tindaħal bejni u bejn il-business u l-flus ma tarax. Tindaħal bejni u bejn il-poter ma tarax. Ġifieri dawn nagħmluha nista' nagħmilha jien ta' nista' jien bħala assisi il-flus isiru l-Alla tiegħi. Ma noqgħodx attent. Jista' l-poter jitla' rasi, irrid nilħaq biex. Aħna bnedmin kollha. L-egoiżmu naħseb fija biss. X'hemm bejnietna mulej li qed ifixkilna lest li nneħħi xi ħaġa minnhom biex Ġesu ibiddil li ħajti jew ħejġrili bħal dan. Kif nistgħu nagħmlu dan? Issa x'inhi s-soluzzjoni? Jgħidilna Ġesu. Iskot u oħroġ minnu il-kelma tal-Alla. Dak li jbiddilek ħajtek hija l-Vanġelu. Jiena nitgħallem kull meta nimmedita l-Vanġelu. Iktar ma nintaraw kemm kien hemm tagħlim f'din il-biċċa Vanġelu, kieku jirnexxielna nagħmlu d-dar darba f'ġimgħa nirriflettu fuqha. Dan mhux tiegħi ta' jiena qrajtu fiċċejt biex għamil dil-brid. Jiġifieri aħna rridu nfittxu. Fuq l-internet issibu li tridu, aħna fuq l-internet nfittxu 1000 ħaġa. Imma fuq il-kelma tal-Alla ftit nfittxu. U għan nispiċċa b'istorja żgħira biex ngħidilkom kif il-kelma tal-Alla u kif wieħed ixandar il-kelma tal-Alla x'aħna wkoll aħna bħala qassisin iridu nxandruha, però intom ukoll messaġġiera tal-kelma tal-Alla ta' fil-familji tagħkom, fuq il-post tax-xogħol. Of course, trid issib metodoloġija kif tagħmilha, għax mhux ħadd tmur fuq ix-xogħol tgħidhom ħa nagħmilkom pritka ta'. Imma bil-ħajja kif tgħix għax tgħid li mort tisma' qudiesa jew hemm dak il-qassis ħadd pjaċir nisimgħu għamlilna diskors sabiħ. Jien nifrekwenta hemm. Għana nispiċċa biex ngħidilkom kif il-kelma tal-Alla, jekk nippritkaw il-kelma tal-Alla nbidlu l-ħajja tan-nies. Ma nafx smajtux bil-qaddis il-kurat Tars San Ġwan Marija Vianney. Dan kien rid jilħaq saċerdot imma ma kellu skola, moħħu ma kienx jitih.
tant ma kienx jitieħ li ma rridux ilaħquh saċerdot. U għax raw għandu veru vokazzjoni u irsista laħquh saċerdot. Mela biex ma jagħmilx ħsara l-isfid qalu ħanibagħtuh fl-iktar raħa l-imbiet li hemm ġa Franza u bagħtu ħars, għalhekk jgħidulu il-kurattars, kuratore d'ars, il-kappellan ta' ħars. U dik kienet knisja abbandonata minn kulħadd, ħadd ma kien imur knisja, u dan beda joqgħod fil-konfessjonarju u bdew ġejjin in-nies u mbagħad fl-aħħar spiċċa ġew ġejjin in-nies minn Franza kollha. U darba mara għandu wieħed predikatur li kien jippredika Notre Dame, katedral ta' Pariġi li milux ħannar issa qed jirranġaw. U tant kien jippredika sabiħ dan l-isqof illi kienu jmorru mid-dinja kollha. U tant ma kienx ikun baqgħu issa fil-katedral ta' Notre Dame li kien kbir, li n-nies ta' ħanżieta kienu jitilgħu fuq il-pulptu fuq il-konfessjonarji biex jisemgħu. U dan mar jagħmel vjesta li San Juan Maria Vianney, Kurattars. U Kurattars għallu prosit kemm taf tippredika, għallu smajt bil-fahma tiegħek u kemm nies jiġu jisemgħu l-pridki tiegħek. U dal-isqof dar fuqu għallu iva fil-pridki tiegħek jitilgħu fuq il-konfessjonarju biex jisimgħuni għax jiena bravu. Għallu imma l-pridki tiegħek in-nies mhux fuq il-konfessjonarju jitlu, ikunu ma jitlu ġol konfessjonarju. Xiġifieri, inti twassalhom biex jikkonvertu bil-pridki tiegħek, twassalhom biex iqerru. U jekk il-kelma tagħlla nipridkawha tajjeb, twassalna kollu biex nagħmlu konverżjoni. Jekk il-kelma tagħlla nimmeditawha tajjeb, twassal lili u lilkom biex nagħmlu konverżjoni fil-ħajja tagħna. Ġifieri mhux kif nippridkaw, mhux kemm nikkwotaw, imma li nikkwotaw il-kelma tagħlla l-aktar għax dik li tmiss il-qlub. Jekk għandkom ulidkom neputijiet li jiġu ħafna jgħidulna xi tifel m'għadux imur knisja, inti tista' titlob għalih għax huwa Alla li jrid imiss il-qalb ta' ibnek tan-neputi u nafdaw f'Alla. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-wieqfa ħalli flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna billi ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuh għalina bada taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela is-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu u li jagħti il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben u li hu meqjum u mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti f'Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. U Jeżis, il-profeta u don ta' Alla għax jitkellem f'ismu, imma wkoll persuna skomda għax jgħid il-verità. Nitolbu biex aħna bħal Kristu profeta ta' kull żmien ma nibżewx nistqarru l-verità li nemmnu fija. Nitolbu għall-Knisja biex il-mulej jgħinna tara fis-sinjali tal-Ispirtu li jitkellem fil-profeti ta' żminijietna. Nitolbu għal minnu għandu bżonn ta' fejqan fl-Ispirtu u għal min inqabad skjaf tal-qawwiet negattivi li jiġu mix-xitan. Nitolbu għal dawk li jażlu jgħixu waħedhom, li jiżżewġu jew jikkonsagraw ħajjithom biex jifhmu li kull stat ta' ħajja jista' jwassal għal qdusija. Tolbu għalina miġbura f'dan is-santwarju biex nifhmu s-sejħa profetika li rċivejna fil-magħmudija tagħna billi nuru li Kristu huwa l-veru mgħallem li jitkellem b'awtorità. Nitolbu. Missier fi Kristu ibnek, inti tajtna l-uniku mgħallem għaref u l-ħellies mill-qawwiet tal-ħażin u wettaqna fl-istqarrija tal-fidi tagħna
biex bil-kelma u bl-emil nxandru dejjem il-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Benedetto sei tu, Signore, di te l'universo. Benedetto sei tu, Signore, di te l'universo. Nei secoli, Signore, umili e pentiti. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missi li jista' kollox. Fuq l-artal tiegħek mulej, aħna l-qaddejja tiegħek qegħdin nqiegħdu l-offerta tagħna. Fil-ħinina tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sakrifiċċju u s-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xira mulej missier qaddejsa Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem, ġeddet il-bniedem il-qadim, bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna u wara li bil-qawmin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bit-tloħ tiegħu fuq l-lemin tiegħek missier fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qadisin kollha intennulek li nota tifħir u bla qiegħda ngħidu Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddejs tassew int mulej inti lajn ta' kull-Quddusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħi bati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħajl kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, x'dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha, għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xorxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. B'mod partikolari li nitolbu għall-erwieħ tal-familja Magro u Ċefaj. Tolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju nitolbu dik it-talba li għallimna Ġesu, it-talba tal-missierna u ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares xneħtijietna, żaħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu la dal-in trid fija li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu l-paċi lil xulxejn. Paċi magħkom, paċi magħkom, paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem ammen.
bas wara mhux jaħdmu. Jien ngħidlek xi ħaġa. Nirringrazzjawk Ġesu ta' din it-qarbina, nirringrazzjawk tal-li tħalt fil-qalb tagħna, fl-intimu tal-qalb tagħna. Għamel jinħalluk, tbidlilna ħajjitna, għalkemm mhux dejjem faċli, hekk bħal dik il-persuna tal-Vanġelu biex ħareġ minnu l-ħażin tħabat ħafna. Tiswilna sakrifiċċju, però ħajjitna tinbidel. Għalhekk Ġesu nitolbuk tatina l-għajnuna u l-kuraġġ biex neħilsu minn dawn id-dellijiet li jkollna fil-qalb tagħna li jbeduna minnek. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Mulej inti qawwejtna bid-doni tal-fidwa tagħna, għamel nitolbuk li bl-għajnuna għas-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem aktar fil-vidi vera bi Kristu Sidna. Għandna xi avviżi nhar is-sibt li ġej li Anton Tew ma se jippreżenta lit-trabi lil Madonna ta' Pinu, ċelebrazzjoni ma tkunx qudiesa u tibda fl-4 ta' filgħaxija. Maratona għall-missjoni f'dan il-weekend qed fuq l-istazzjonijiet tat-televiżjoni qed isir maratona ta' ġbir ta' fondi għall-missjoni. Inħeġġukom biex iċċemplu u biex tkunu ġenerużi u tgħinu l-missjonarji Maltin u Għawċin. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Min qalbi nawguralkom il-ġurnata tajba.